Meta niġu għal-vot, jivvotaw totalment differenti. Rapport li votajna fis-26 ta' Marzu. Il-memorja nassum li għadha friska. Emenda 18 li votajna għalija fil-Parlament Ewropew titlob li jkun protett id-dritt ta' pajjiż żgħir bħal Malta li jkollu vot daqs pajjiżi kbar f'sistema importanti bħal mit-tassazzjoni. Kif jivvotaw it-tlet MPs tal-Partit Nazzjonalista jivvotaw kontra. Malta jgħidu mod, imorru fi Brussell u jagħmlu mod ieħor. Mhijiex l-unika emenda f'dak ir-rapport, Peppi. Kellna paragrafu ieħor. Paragrafu 404 li f'Malta Roberta Mezzola u sħaba jgħidulna li ma jridux lil min jindaħlilna fis-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna. F'dan il-paragrafu il-Parlament talab li l-Parlament Ewropew ikollu dritt jgħajjat lill-awtoritajiet Maltin, iġalhom iresqu l-evidenza, iġalhom itellaw ix-xhieda. Kif jivvutaw il-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista? Jivvutaw biex dik il-paragrafu iħalluh hemmhekk u jivvutaw kontra li dak il-paragrafu jitneħħa.